Nistieden issa lil-Alex Perixi xam kala xoni jagħmel l-interventi għaw wara lill-Evelyn Vella Brincar. Grazie, Sur President, Prim Ministru, Vice Kap, Segretar Ġenerali u Assistent Segretar Ġenerali. Is-solidarjetà, s-saħħa u l-inklużjoni kienu tema ta' wieħed mill-workshops li kellna l-biraħ fil-ħodu. Is-solidarjetà u l-inklużjoni huma kif għandhom ikunu fil-qalba ta' dan il-partit. Politika li żżomm quddiem għajnejha il-bżonn dejjem iżdied ta' solidarjetà u inklużjoni tfittex biex taraf iċ-ċirkostanzi, dawk iċ-ċirkostanzi u dak il-gruppi ta' nies li l-aktar jeħtieġuhom illum. Riflessjoni anke mingħajr passjoni politika tal-miżuri tal-baġit li għadu kemm tħabbar juri kemm fil-fatt dan qiegħed isir. Żidiet fil-flus ivvotati għall-edukazzjoni, għas-saħħa u għas-servizzi soċjali jiġdu impenn ċaru bl-għatlaq liq tal-gvern li jibqa' jkun viċin dawk li għandhom bżonnhom l-iktar fil-moment li għandhom bżonn l-iktar, fil-waqt li jibqa' jkatter l-opportunitajiet għal kull min hu kapaċi u jrid jimxi l-quddiem. L-għażla għal darb'oħra tax-xogħol bħala tema ċentrali tal-attività tal-gvern u l-ħidma ffokata biex kulħadd mhux biss ikollu x-xogħol, imma jtejjeb ix-xogħol li jkollu biex jolli d-dinjità tal-familja tiegħu, tixhed għal darb'oħra id-determinazzjoni li s-solidarjetà u l-inklużjoni jissarfu f'azzjoni konkreta li tinħass direttament fil-ħajja tan-nies. Il-fatt imbagħad li dan qed iżraw Malta f'mument fejn tant pajjiżi qegħdin inaqsu l-ispiża tagħhom dawn l-oqsma. U minn flok jikkonċentraw fuq il-ġenerazzjoni tax-xogħol, qegħdin jikkalkolaw kemm postijiet tax-xogħol għandhom jitnaqsu biex pajjiżhom jista' jkampa, jixhed l-għaqal fit-tmexxija ta' pajjiżna li ħadd ieħor frankament lanqas biss joħolmu. Politika li żżomm quddiem għajnejha l-bżonn dejjem iżdied ta' solidarjetà u inklużjoni tfittex imbagħad biex taraf dawk iċ-ċirkostanzi u dawk il-gruppi ta' nies li l-aktar se jkunu jeħtieġuhom fis-snin li ġejjin. Jeħtieġ li nibqgħu naħdmu fuq dawk it-tfal u żgħażagħ tagħna li għal xi raġuni jew oħra mhumiex qegħdin jintlaħqu mill-avvanzi enormi li saru u li qegħdin isiru kontinwament fil-kamp tal-edukazzjoni. Jeħtieġ li nistudjaw il-patterns li qed tieħu l-familja Maltija fil-mod kif qed tkun imqasma internament, il għaliex dawn il-patterns ħajinfluwenzaw ħafna il-politika ta' solidarjetà u inklużjoni fis-snin li ġejjin. Jeħtieġ li f'nofza taqlib soċjali kollu nsibu dejjem aktar mezzi kif isaħħu r-rabta tal-familja tradizzjonali fil-waqt li nżommu għajnejna miftuħin għar-realtajiet li qegħdin jgħixu tant u tant nies illum. Li ma realtajiet ħajkollhom irridu ma jridux impatt dirett fuq l-operat tal-gvernijiet fis-snin li ġejjin. Għandna lek naħdmu biex nassiguraw illi l-oqsma kollha tal-viżjoni 2015 u lilin li fassalna jitħadmu ukoll bħala viżjoni għall-familja Maltija u bħala viżjoni li tilqa' l-ħtiġijiet ta' solidarjetà u inklużjoni fis-snin li ġejjin. Naħdmu biex insaħħu l-familja fil-forma tradizzjonali tagħha li kienet għada u tibqa' il-pedament u s-sinsla tan-nisġa soċjali ta' Malta. Ċertament inqisu nistudjaw ukoll ir-realtajiet differenti li qegħdin jgħixu numru kbir ta' Maltin huma x'in huma. Għaliex aħna għandna mpenċar u kontinu biex ħadd ma jibqa' lura u biex kulħadd isib daru fih dan il-partit. Għalhekk niddiskutu b'serjetà, b'sinċerità u fuq kollox b'responsabilità fuq kull m'għandux jaqsam ma' solidarjetà u ma' inklużjoni. Iggwidati mill-prinċipji ta' dan il-partit li kien sa mill-bidu nett u llum u jibqa' aktar anke l-quddiem dak il-partit lis-solidarjetà u l-inklużjoni iwettaqhom bil-fatti u mhux bil-kliem, u li wassal li kull ġenerazzjoni ta' politiċi nazzjonalisti dejjem u infallibilment ħallit il-pajjiżna aħjar milli tkun sabitu. Grazzi. Grazzi, Alex.